Fl-aħħar 3 ijiem tneħħu mit-toroq Maltin u Għawċin 500 karozza oħra tal-Y-Plate li ma kinux konformi ma' regolamenti lokali. Din l-informazzjoni ġiet ikkonfermata mill-Ministeru għat-Trasport mal-Gazzetta It-Times li rrapportat kif żewġ operaturi li offru dan is-servizz kienu twaffqu wkoll. Il-Ministru responsabbli mit-Trasport, Chris Bonnet, għalli mill-bidu din is-sena kien hemm 1400 karozza tal-Y-Plates li ma kinux konformi mal-liġijiet u spiċċaw tneħħu mit-toroq minn Transport Malta. Dan ifisser li 30% tal-vetturi Y-Plates li kienaw f'pajjiżna issa l-oħra twaffqu. Dawn il-karozzi tneħħu spezzjonijiet kontinwi li tisiru mill-uffiċjali ta' Transport Malta. Wan kellem mal-Ministru Bonnet dwar din l-aħbar li enfasizza kif kulħadd irid jirrispetta l-liġi. Min rajna illi ma kienx qed jimxi ma' dawn ir-regolamenti u m'għandux il-garaxxijiet neċessarji biex jitfa' dawn il-karozzi fihom bil-lejl, irrevokajna imxejna bdejna nieħdu dawn il-karozzi uħud minnhom waqqafnihom uħud minnhom li baqgħu jaħdmu xorta minna l-infurzar fuqhom u anke ħadnilhom il-vetturi tagħhom. 1400 mill-bidu tas-sena, 500 fl-aħħar 3 ijiem biss. Ovvjament nixtieq li dan numru jonqos għax dak ifisser li kulħadd jimxi iktar mal-liġi. Is-servizz ħanerġa' ngħidha huwa importanti immens, però rridu ngħaddu messaġġ ċar li f'dan il-pajjiż jew timxi mal-liġijiet jew nkella se nieħdu passi. Il-Ministru qal li dawn l-ispezzjonijiet sebqgħu għaddejjin anke fi żmien li ġej waqt li ringrazzja lil dawk l-operaturi li qed jimxu b'responsabbiltà huma konformi mal-liġijiet.